Fi stqarrija maħruġa mill-Eurostat ingħatat stampa dwar l-andament tal-beħ mill-ħwienet fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Jirriżulta li f'Jannar li għadda l-beħ mill-ħwienet f'Malta irreġistra l-5 l-ikbar tnaqqis fost is-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. F'Jannar il-beħ mill-ħwienet f'Malta naqqas bi 3.4%. Tnaqqis li jistona mal-fatt li bħala medja fl-istess xahar fl-Unjoni Ewropea il-beħ mill-ħwienet żdied b'1%. Għal 6 xhur sħaħ minn Awwissu tas-sena l-oħra sa Jannar li għadda kien biss f'Novembru li l-beħ f'pajjiżna żdied fuq l-istess xahar tas-sena l-oħra. F'Jannar kien hemm 11 pajjiż fl-Unjoni Ewropea illi fihom bil-kontra ta' dak li seħħ f'Malta il-beħ mill-ħwienet żdied u mhux naqas. Anki f'Diċembru x-xahar tal-miliet il-beħ mill-ħwienet f'pajjiżna naqas meta mqabbel ma' sena qabel. L-ikbar żieda fil-beħ f'Jannar fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea seħħet fil-Belġjum fejn il-beħ żdied biktar minn 8%. Pajjiżi oħra Ewropej li raw żieda qawwija fil-beħ mill-ħwienet tagħhom kienu l-Latvja, il-Lussemburgu u Franza.